Jiena Josephina Bergrek insellmilkom u nistedinkom issegwu dawn 30 minuta ta' programm laboratorji għaliex bħal programmi l-oħra kollha dan il-programm ukoll huwa miżawt informazzjoni. Illum se naħodkom lura għas-sena 1865 meta Gregor Mendel l-ewwel xjentist li wkoll kien patri beda jagħmel esperimenti b'dawk li huma kif jintirtu il-karatteristiċi mill-ġenituri għall-uliet u mhux fin-nisa dan l-ewwel studju li beda jagħmel fuq il-pjanti tal-piżelli. Ħankunu qed inżuru wkoll laboratorju fejn isiru testijiet tal-paternità u ħafna informazzjoni oħra. Għalhekk ħanibdew dan il-programm bl-ewwel feature li se jlaqgħana ma' 3 xjentisti tal-lum. Dr. Marisa Kassar, Dr. Claire Bartolo u David Spiteri. Marisa Kassar igradwat bħala spiżjara mill-Università ta' Malta fl-2001. Hija baqgħet tistudja dwar id-DNA fil-forensika fil-Laboratorju Nazzjonali tat-Tossikoloġija f'Barcellona, Spanja. Wara komplet tistudja fl-Università ta' Malta, minn fejn igradwat bil-PhD fl-istudju tal-ġenetika fl-epilessija mad-Dipartiment tal-Clinical Pharmacology and Therapeutics. Marisa ma waqfitx hawn, hija għadha qed tistudja l-MBA mal-Henley Management College. Claire Bartolo hija it-Technical Manager. Hija gradwat BSc mill-Università ta' Malta fl-1989 u fl-1996 igradwat bil-PhD fil-Molecular Genetics mill-Università ta' Ohio fl-Amerika. Hija komplet tispeċjalizza għal 2.5 snin oħra bħala Research Assistant Professor of Pathology and Technical Director of the Molecular Oncology Laboratory fil-Cancer Research Facility fl-Università ta' New Mexico fl-Amerika. David Spiteri huwa it-Technical Officer. Huwa igradwa bil-BSc Honors fil-Bioloġija u l-Kimika mill-Università ta' Malta fl-2007. Bħalissa huwa qiegħed jistudja biex iġib il-Masters fil-Conservation Genetics fl-Università ta' Malta. L-istudju tiegħu jinvolvi l-użu ta' rapids u microsatellites biex jinvestiga differenzi ġenetiċi bejn popolazzjonijiet. U wara dik l-informazzjoni qasira f'dak il-feature rajna xi ftit min huma daw it-3 xjentisti li se nkunu qegħdin niltaqgħu magħhom illum. Jiena dħalt fil-laboratorju fejn jaħdmu huma u se niltaqa' mal-ewwel xjentista, Dr. Marisa Kassar. Se nsaqsi lil Dr. Marisa Kassar x'inhu l-paternity testing? Meta nsemmu paternity testing u nkunu qed nagħmlu test biex niddeterminaw jekk il-persuna li ħadd tiġi testjata u ġvera missier it-tifel jew it-tifla li qed ikunu ttestjati. F'tal-każ dan it-tip ta' test isir jew f'każijiet fejn wieħed ikollu dubju jekk hemm hux missier tifel jew tifla. Pereżempju każ ta' qorti fejn il-missier ikollu dan id-dubju u jkun jixtieq jiddetermina jekk hux vera jew le missier din it-tarbija. Dat-tip ta' test isir ukoll f'każijiet fejn pereżempju l-om tibda tgħid Mr. X pereżempju u missier it-tarbija tiegħek. U Mr. X jibda jgħid le dik marret ma' ħadd ieħor, dak mhux jien m'iniex missieru dik it-tarbija u għalhekk ikun hemm bżonn li jsir dan it-test biex jiġi konfermat jekk hux il-missier jew le. Illum il-ġurnata dan it-test m'għadux bħal qabel isir mid-demm u għalhekk sar iktar sempliċi għax jista' jsir mill-bżieq. Il-proċess mhuwiex twil ħafna fil-fatt ir-riżultat jingħata ġeneralment f'5 ijiem u huwa proċess li jista' jsir illum imħabba l-avvanzi kbar li saru fix-xjenza. Dr. Kassar, tista' tispjegalna u turina kif isir il-paternity testing? Biex issir, l-ewwel ħaġa li nagħmlu hi li niġbru s-sample meta f'każ ta' paternità. Is-sample jittieħed li jgħidula swab. Is-swab tkun qisha bħal cotton bud imma tkun sterilizzata, ġifieri ma jkollha l-ebda DNA fuqha. Is-swab tintuża biex jittieħdu ftit ċelluli tal-ħalq, għax fiċ-ċelluli tal-ħalq insibu d-DNA.
Wara li nkunu ħadna ċelluli tal-ħalq, nużaw l-iswab biex nagħmlu DNA extraction minnha. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu fid-DNA extraction hi li nifqgħu iċ-ċelluli biex id-DNA joħroġ fl-ilma. U għalhekk l-ewwel parti tal-extraction hija fejn ħanużaw it-tissue lysis buffer. Dan xogħlu li jifqa' cells. Wara li nżidu dan il-buffer nagħmlu incubation heating block għal perjodu ta' ħin. Il-proċess tal-extraction huwa twil u jieħu madwar siegħa. U għalhekk hawnhekk qed norikom il-biċċa tal-aħħar fejn spiċċajna b'DNA pur, DNA li issa ma ċandu contamination u li nistgħu nużaw għal PCR, ġifieri għal polymerase chain reaction. Biex issir il-PCR jintużaw diversi komponenti. Il-primers, il-nucleotides, il-buffer u l-enzyme. Dawn jitħaltu kollha flimkien biex issir dik li tissejjaħ master mix. Il-master mix ikolla il-komponenti kollha biex issir ir-reaction. Din mbagħad titqassam fit-tubes fejn wara jiżdied id-DNA. Wara jinbidel anki l-post fejn jiżdied id-DNA. Il-DNA li ġbarna mill-extraction issa se nżiduh ma' dik il-mix li għamilna tal-PCR. Wara li nkunu għamilna l-mix, impoġġuhom f'dik li tissejjaħ thermal cycler. Thermal cycler hija magna li ssaħħan ġeneralment fi 3 temperaturi differenti biex isir il-proċess tal-PCR. Il-proċess idum fuq madwar 3 sigħat. Wara li nkunu għamilna thermal cycling, ikun tfadal biss li naraw il-profile fuq il-magna. Biex wieħed jara l-profile għandu bżonn magna speċjali u din tissejjaħ capillary electrophoresis. Din il-magna li qed tittaraw ma' ġenbi. Din il-magna taħdem li peress li d-DNA huwa negatively charged, id-DNA dejjem se jersaq lejn il-positive. Ukoll skont is-sajż tiegħu id-DNA jaġġel jew jimxi iktar bil-mod, iktar kemm is-sajż tad-DNA jkun żgħir iktar jiġri l quddiem. U mħabba dawn iż-żewġ karatteristiċi tad-DNA, id-DNA ħajissepara. U meta jissepara, ħankunu mbagħad nistgħu naraw dak li nsejħulu bħala DNA profile. Dan li hawn fuq l-iskrin huwa dak li semmejna DNA profile. Dan tal-ebda persuna mhu l-istess, ġifieri jekk fid-dinja hawn 6 biljuni huwa estimat li kull persuna għandha profile għalija. L-unika żewġ persuni li jista' jkollhom profile l-istess huma l-identical twins. U għalhekk dawn il-profiles jintużaw f'każijiet ta' paternità jew f'każijiet tal-forensika fejn jintuża d-DNA. Għalkemm semmejna li kull persuna għandha DNA profile uniku, kull persuna tiret id-DNA tagħha nofs minn missier u nofs minn l-om. Ġifieri, it-tarbija tiret nofs id-DNA profile tagħha mant l-om u nofs id-DNA profile